Grazzi al pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika, il-kumpanija Dino Fino irnexxiela żżid l-ammont impjegati tagħha filwaqt li rat kbir ekonomiku b'saħħtu matul is-sena l-oħra. Dan intqal waqt żjara mill-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Schembri fl-uffiċini tal-intrapriża fejn ġie nnotat ukoll li l-kumpanija baqa' tħallas il-pagi tal-impjegati tagħha b'mod normali. Dr. Abela rad ħajr lil dawn il-ħaddiema li tawsem fis-suċċess li tgawdi minnu din il-kumpanija. Minħati jaw il-Ministru Silvio Schembri faħħaj li l-kumpanija għall-opera d-dinamiku li tħaddan fil-waqt li ftaħ didiet ma' t-mexxija ta' Dino Fino, ġirri markat li grazzi għall-iskema tal-Covid Wage Supplement, l-operat mux tal-li baqa' dej britmu tajjeb, iżdar nixxielu jkabbar il-numru ta' impjegati għal-35. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Star li hu dejjem laqa' bidejn miftuħin l-iskemi ta' poċ li nagħtahom il-Malt Enterprise u l-Gvern. U sostna li dawn l-iskemi kienu strumentali għal Dino Fino biex tkabbar in-negozju u tespandi. Is-Surfino stqarr lill-kumpanija rnexxiela tintroduċi skema ta' ħlas immirata lejn xerrejja ta' djar biex ikomplu jgħinu l-sidien billi jkomplu jifrankaw il-flus. U tem jgħid li din is-sena l-kumpanija ser tkompli tespandi l-orizzonti tagħha permezz ta' pjattaforma online.